Fi knisja mbullata bin-nies ingħatat l-aħħar tislima lil Chris Portelli, iż-żabbari li nhar l-ewwel tas-sena tilef ħajtu wara li l-għada tal-miliet waqgħoli ta' 5 filati minn fuq sellum fl-impjant tal-Power Station f'Dellimara. Portelli kellu 45 sena u kien missier ta' żewġ titfal. Ir-rispett li kien igawdi Chris der evidenti fil-funeral tiegħu li sar fil-Knisja tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar. Fil-fatt fil-funerali pparteċipaw ukoll għaqda Madonna tal-Grazzja Banda San Mikil flimkien mal-Fratellanza ta' San Mikil li tagħha kien jagħmel parti. Father Hayden Williams li qaddes il-qudiesa tal-funeral qal li dan kien it-tieni inċident gravi ta' Portelli. Innota kif ħajjat Chris kienet inbidlet wara l-ewwel inċident bil-karozza li ddeskriva bħala miraklu għal fatt li ibnu Miguel ma kienx miegħu waqt l-inċident. Dan għaliex l-impatt seħħ fil-parti fejn is-soltu jpoġġi Miguel fil-karozza. Quintin Sherry, president tal-istess banda, sellem lil Portelli permezz tal-memorji li għandu tiegħu. Chris kien persuna li dejjem taraħ jitbissem, qatt ma tisimgħu igerger jew jgħid kontra xi ħadd, dejjem bitbissima, dejjem lest biex jgħin u kull problema li jiltaqa' magħha dejjem jara kif se jrisolviha. Persuna ta' ruħ tajba, persuna li fi ħsibijiet u dejjem żomm il-Madonna tal-Grazzja. Fl-omelija Father Hayden Williams iddeskriva lil Chris bħala ferħan għax kellu lil Kristu fiċ-ċentru ta' ħajtu bħala ħabib personali ta' Portelli. Father Williams qal kif sa jumejn qabel il-milied, jiġifieri ftit qabel l-inċident, kienu flimkien janalizzaw il-kelma ta' Alla li ta' kuljum Portelli kien jaqra. Jorge Grek minn Fratellanza ta' San Mikil spjeganna lil Portelli bħal eżemplari. Chris huwa wieħed mill-membri tal-Fratellanza l-iktar dedikati li għandna, infatti kien wieħed mill-iktar dejjem ried iktar nies li jidħlu fil-Fratellanza jinkoraġġixxi liż-żgħar b'mod speċjali u anke lill-kbar. Ħanibqgħu niftakru lil Chris għall-tbissima sabiħa tiegħu u l-mod kif kien kapaċi jiċċajta ma' dak li jkun imma fl-istess ħin jgħaddilu ħsieb jew talima. Father Williams żvela kif Chris Portelli tgħaddem 48 darba. B'rispett lejn Portelli l-Banda San Mikil ħasret il-marċ tradizzjonali tal-bidu tas-sena nhar il-Ħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.